Għajjin tradut mormi. Din kienet reazzjoni ta' ċempjon attwali ta' Malta fil-logħba ta' table tennis Gabriel Grishti fej permezz ta' post fuq Facebook tiegħu esprima r-rabja u l-frustrazzjoni tiegħu wara li l-Kumitat Olimpiku Malti ħabbar it-tim Malti ta' table tennis se jkun qed jirrappreżenta lil pajjiżna fl-edizzjoni li jmiss tal-logħob tal-pajjiżi żgħar li se jsiru fil-jiem li ġejjin f'Andorra. Il-lista ta' 6 atleti magħżula tipprova li persuna waħda biss hija atleta li twildet f'Malta, berba minnhom jingħataw urġenza kbira passaport sabiex ikunu jistgħu jikkompetu fit-tim Malti. Grishti qal li ma jistax jifhem kif tħalla barra minn dan it-tim meta kien qed jagħmel sagrifiċċji kbar biex b'mod konsistenti jibqa' dedikat fit-taħriġ tiegħu l-atleta Malti li f'dawn l-aħħar 4 snin rebaħ 3 darbiet it-titlu ta' Champion Nazzjonali ta' Table Tennis saħaq li f'dawn l-aħħar xhur u snin u sagrifika kollox fid-disċiplina sportiva tiegħu. B'taħriġ fuq il-mejda fil-ġim fit-trakka u saħansitra mill-aspett mentali għal għan wieħed sabiex ikun jista' jirrappreżenta bl-aqwa mod possibbli lil Malta fl-aqwa kompetizzjonijiet internazzjonali ta' table tennis. Fl-aħħar edizzjoni tal-logħob tal-pajjiżi żgħar li kienu saru f'Malta fl-2023 kellna l-istess xenarju. Brabta ma dan kollu ħares qarija l-Kumitat Olimpiku Malti fejn qal li Grishti ġie offrut darbtejn biex jirrappreżenta lil pajjiżna f'kompetizzjonijiet internazzjonali iżda huwa rrifjuta li jattendi għall-evalwazzjoni. Dan meta żiedu jgħidu li huma jifhmu japprezzaw li huwa student fl-aħħar sena tiegħu fl-università iżda ma jqisux dan bħala skuża vantaġġjuża kontra l-plejers l-oħra li attendew it-taħriġ u kompetizzjonijiet. U bekk komplew jgħidu li huma jaċċettaw li l-prijoritajiet ta' Grishti kienu l-istudji tiegħu iżda fl-istess waqt jeħtieġ li Grishti jaċċetta li l-Kumitat kellu jagħżel l-aħjar tim għal Malta.